L-istorja ta' Ħana meta talbet lil Mulej biex jagħtiha tarbija. Finalment se tajt għal dan it-tifel tlabtu l-Mulej tani t-talba illi tlabt minn għandu. Xi ħaġa li issa qegħdin jgħixuha il-koppja Josef u Ebi u xvera. L-esperjenza ħajja li għandhom tarbija għalhekk kienu wkoll tajtu lil Mulej tkompli tajt. U xvera. Il-Mulej jagħtina l-lotji tiegħu sabiex niddedikawhom għalih. Anke jekk jagħtina talent jew kapaċità, il-Mulej ma jagħtinix biex inżommu għalina nfusna, ma biex inroddu lura b'rikonoxximent, b'gratitudni lotjiet sbieħ li hu jagħtina. U għalhekk aħna bħala Knisja Evanġelika għandna drawwa illi nagħmlu dedikazzjoni. Ġifieri bħalma dak li nirċievu ma nirċivux għalina nfusna b'mod aktar speċjali u xvera. Meta Alla tagħna għotja tant sabiħa, tarbija, niddedikawha propjament lilu. Meta wieħed jikkonsidra mhux vera il-meravilja tal-prokreazzjoni kif aħna niġu fid-dinja. Alla ħalaq l-ewwel koppja b'mod dirett, ġifieri mill-trab tal-art, però minn dakinhar quddiem dan il-proċess bioloġiku li xi ftit jew nafu x'jiġri David immedita fuq dal-affarijiet. U l-Mulej jgħidlu int sawwart li l-ġewwieni, int insiġtni f'ġuf ommi. Ġif dik id-dalma tal-ġuf kif tarbija tant ċkejkna li tibda ta' daqs mikroskopiku, mhux vera. Tibda tissawwar, tibda tieħu anke l-karattru tagħha, il-fattizzi tagħha. B'mod meravigliuż ħafna minna ngħidu da miraklu. Mhux vera. Dan huwa emil provvidenzjali tal-għaġeb tal-Alla, illi tajjeb nimmeditaw fuqhom dal-affarijiet għalhekk David għallu nfaħrek għax tal-biża' u tal-għaġeb jien magħmul. Tal-għaġeb huma l-għamel tiegħek u dan ruħi tafu tajjeb. Meta aħna naslu f'dik il-pożizzjoni li iva naf dan l-emil tal-Alla kif tarbija tiġi fid-dinja x'vera. Dajfa, però għandha l-imħabba tomma u missiera normalment u kif tkun iffurmat fil-ġuf. Li jiġri però mbagħad bħal kull ħaġa oħra meta xi ħaġa tkun għandek tibda tassumija. Bħal meta rċivejt forsi vażun sabiet għallu tkun maċċaq bih ma tpoġġi fuq xkaffa u tibda tinsieħ. Fakka wkoll nħabta nagħmlu bil-tfal tagħna x'vera. Jiġu fid-dinja ta' sena sentejn gustusi u jkollhom ħelu ritratti fuq ritratti. Imbagħad nibdew nittraskurawhom. Intellettualment ma nitraskurawhomx għax għandna dil-fissazzjoni li aktar ma jkunu avvanzati akademikament, kulħadd irid li tifet jew jkun avukat jew xi professur jew imlaħħaq mhux vera. Ġifi akademikament irriduhom li għaddu l-qudiem. Fiżikament jekk jibdew ma ħaniġru bihom għand il-pedjatra biex jarhom sewa nagħmlu naħseb jiena illi naraw li fiżikament huma b'saħħithom, anke soċjalment fenna fina nibagħtuhom il-Boy Scouts, nibagħtuhom il-ballet, nibagħtuhom fl-sports, nibagħtuhom f'ħafna affarijiet biex jitħaltu man-nies, jitalgħu ta' nies. U xi ngħidu spiritwalment però. Il-qasam l-aktar importanti tal-bniedem, għax aħna maħniex bejjem, aħna maħluq fiex bija ta' Alla. Alla tagħna Alla prattikament aħna ruħ li qiegħda tgħix ġisem ruħ li kapaċi tara fil-Alla, kapaċi twieġeb għall-imħabba tiegħu, kapaċi li tgawdi xirka mal-ħallieq tagħha. Ħafna ġenituri hawnhekk jonqsu. Huwa żball komuni x'vera li ma nibqgħux nittrenjaw, ma nibqgħux inħarġuhom
sabiex jarfu it-tajjeb u jagħmluh u jiskansaw il-ħażen li nagħlmuhom il-kmandamenti tal-Alla, illi nagħlmuhom il-biża' tal-Alla fl-aħħar mill-aħħar. Mhux vera, illi Alla għandu jkun meqjum, Alla għandna naqduh fil-ħajja tagħna ta' kuljum, mhux ngħixu bħalli kieku ma jeżistix. Mwarrab għal kollox. Ġenturi hawnhekk ħafna ifallu. Ifallu forsi jgħidu issa għadu kmieni mbagħad la jibda s-sekondarja u forsi mbagħad jilħaq jitgħallem, jilħaq jagħmel ir-riċerka tiegħu. Jew jgħidu għalfejn għandi nagħallimhom da ma jifhmux, trabi, ma jifhmux. Tiskanta kemm il-tfal ċkejknin kapaċi jxorbu, kapaċi jirċievu minn għandna. U forsi ngħidu daħħel ta' ħin m'għandix nagħmel, dawn kollha trappoli li qegħdin hemmhekk fejn jitlu l-ġenituri illi rridu nevitawhom. Jew l-għar waħda hija illi t-tfal jagħmlu kif tgħidilhom jekk inti tgħidilhom illi m'hemmx Alla ħajemnuk, jekk tgħidilhom li hemm Alla ħajemnuk, jekk tgħidilhom li hemm infernu ġenna ħajemnuk, jekk tgħidilhom m'hemm xejn wara li l-imilqaba ħajemnuk ukoll. U din ukoll hija wkoll nassa oħra. Hija nassa oħra. Alla jżommna responsabbli illi bħalma tagħna lil uliedna narfu nrabbuhom għalih. Għal dan it-tarbija tlabt il-mulej taħili u issa jiena niddedika għalih, nrodda lura lilu għax tiegħu. Alla tajili fir-responsabilità tiegħi sabiex nippreżenta lura lilu. Tafu daqs li fil-soda knisja fl-ewwel sekli il-knisja ma kienx tammidhom lit-trabi. L-ewwel sekli l-ewwel 200 sena, 300 sena mbagħad iddieħla din id-drawwa. Da ma fatti storiċi, ħadd ma jista' jinnegahom, ġifier. Tiddielha drawwa illi t-trabi jitamdu. U nasbija kien bir-rispett kollu kien żball. Għaliex Ġesu jgħidilna ċaru tont għalmu l-ġnus kollha mbagħad min jemmen l-Evanġelju u jitamed ikun salvat. Mhux taqlibhom. Ma sax poġġi l-karrettun qabel iż-żiemel. L-ewwel il-fidi fi Kristu li twassal għas-salvazzjoni tagħna, imbagħad il-magħmudija bħal meta xi ħadd jiżżewweġ u allura jirċievi l-ċurkett tat-tieġ u jgħix b'dak iċ-ċurkett bħala simbolu li huwa miżżewweġ. Ġifieri dawn fatti storiċi mbagħad iva aktar ma għadda żmien aktar il-magħmudija tat-trabi saret komuni u l-prattika normali. Aħna ma nagħmlux hekk bħala Knisja Evanġelika. Mhux il-magħmudija nipprattikawha, però nipprattikawha meta wieħed iħaddan l-Evanġelju, jemmen fi Kristu, jaf li għandu l-maħfra tad-nubiet, jaf li huwa paċi mal-Alla, imbagħad jirċievi l-magħmudija. U din hija huwa t-tagħlim Bibliku. Ġifieri il-fatt li aħna ma nagħmdux lill-trabi bħala Kristjani Evanġeliċi ma jfissirx li trabi qegħdin traskurawhom, anzi nagħmlu enfasi kbira aktarx fuq liema tip ta' responsabbiltà Alla jagħtina vis-à-vis il-trabi illi hu jagħtina. Min kmieni fl-Iskrittura anke lura għal każ ta' Abraham. Abraham kien jgħix 4000 sen ilu prattikament. Alla jgħid dwaru dan il-preċiżi kelmiet fejn jgħid li jiena għażiltu lil Abraham biex jordna lill-uliedu u lil daru warajh sabiex iħarsu t-triq tal-mulej. Ġifieri biex jimxu fil-biża' tiegħi biex jagħmlu sewwa u l-ġustizzja sabiex il-mulej jġib fuq Abraham dak li wiegħed għalih. Kanata bil-ħaq irridu ngawdu il-barka tal-Alla, Alla tagħna fil-mixja tagħna bl-ulied li jagħtina rridu nħarġuhom għalih. Ma nistgħux inħalluhom nitilquhom fid-dinja biex jerdaw mill-filosofiji u
mill-tagħlim żbaljat tad-dinja, il-ġenituri Kristjani huma responsabbli li jgħallmuhom. U meta jgħallmuhom mhux billi sempliċement iġibhom il-Knisja u jirċievu l-lezzjoni kif qegħdin jagħmlu dawn iċkejknin hawnhekk fil-kamra warajna. Dak huwa importanti, però dak huwa għajnuna lill-ġenituri. Responsabilità ewlenija, responsabilità prinċipali hija tal-ġenituri. Li jgħallmuhom lill-uliedhom prattikament f'kull okkażjoni. Se huma madwar il-mejda tal-ikel, se huma fuq is-sufan, se huma ħarġu passiġġata, se huma qegħdin fil-karozza, kull fejn tkun it-tifel jew it-tifla ħadd tistaqsi u int se twieġeb u int se tagħti tagħlim skont il-verità ta' Alla. Fatti abbinat mal-kmandament il-kbir li Alla tagħna, li int għandek tħobb il-Mulla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa kollha tiegħek. Ikompli jgħid immedjatament wara li dawn il-kelmiet li jien qed nordnalek illum ikunu f'qalbek. Ġifieri ejjew nkunu persważiva li lan ta' ħajti għalfejn ġejt fid-dinja jien personalment sabiex naraf il-Alla, sabiex inħobbu, sabiex nixxierek miegħu, sabiex ingawdi dik il-biberija miegħu. Alla missieri jien wild adottiv tiegħu. Tajjeb? Allora dan ħajkun f'qalbi. U int tgħallimhom tajjeb il-uliedek, jiġifieri mhux biss għalija. Dajt ukoll speċjalment għal uliedi li jgħixu taħt istess saqaf tiegħi. Tgħallimhom tajjeb il-uliedek, titkellem fuqhom x'int tkun qiegħed f'darek, intu mixi fit-triq, int x'int imtett u x'ħin tqum. U torbothom bħala sinjal fuq idek, jiġifieri anke l-ambjent tad-dar tagħna u kif ninġibu ma' xulxin għandu juru li aħna nappartienu għal Mulej, aħna tiegħu. Nies mifdija minnu. U l-itfal tagħna iva rridu illi kontinwament nagħlmuhom mod pożittiv bil-paċenzja sabiex jitgħallmu il-verità tal-Alla. Pereżempju fl-iskejjel tagħna jibbrainwashjawhom fuq l-evoluzzjoni. Illi kollox ġie minn din is-soppa antika, mbagħad sar din l-esplużjoni u lo and behold dal-univers sabiħ b'din is-sistema ta' galassji u kwiekeb u x-xemx u l-qamar u d-dinja li tirrivolvi ma' x-xemx b'mod perfett bi-staġuni tagħha, bil-ġmiel tagħha, bit-temp li kapaċi iżomna ħajjin. U da kollox kombinazzjoni. Da kollox dan huwa direttament kontra it-tagħlim tal-Alla. Alla jgħidilna li hu ħalaq ismewwiet u l-art. F'6 ijiem ħalaq kull ma jeżisti. U t-tfal tagħna rridu nilqawlhom għal dan it-tagħlim żbaljat, ateistiku, li qiegħdin jirċievu waqt il-lezzjoni tal-bioloġija jew tal-kimika l-iskola. Għalhekk l-Iskrittura tkompli tgħid f'Salm 78 ma naħbuhx lill-uliedhom. Ngħidu lin-nisa li ġej tifhilmu lew il-qawwa u l-ġubijiet li jagħmel. U fost l-ġubijiet li jagħmel Alla hija proprjament iva tħares fejn tħares dak huwa emil idejh. Ismewwiet u l-art ixandru il-glorja tal-Alla. U din rridu nesperjenzaw aħna, rridu nilqgħu aħna imma wkoll ngħadduha lill-uliedhom. Jekk mhux hekk l-aħwa, il-ħajja tagħna tisfa' ftit jekk ma tkunx għar minn tal-bejjem. Illa għaliex Alla ħalaqna għal skop nobli u dak l-iskop ma nkunux qegħdin nilħuh. Għalhekk Salamun f'wieħed mill-proverbji tiegħu jgħidilna derri lit-tifel fit-triq li għandu jmur u meta jikber ma jitlaqx minnha. Jiġifieri fis-snin formattivi meta għandek tifel sensittiv, tifel li kapaċi jirċievi, tifel li qiegħed miegħek, madjulek, għadu d-dar taħt il-ħarsin tiegħek, dak huwa ċ-ċans. Illi tgħallmu, illi tissudaħ bħal meta għandek xitla tajjeb illi
tagħmilha l-qasba magħha sakemm tissoda imbagħad iva, kont tista' tgħaddi ma fil-bidu dak is-snin formattivi ngħidulhom, irridu nderruhom lit-tfal, irridu nitrenjawhom mhux kif naħsibha jien, mhux kif għallmuni missieru ommi neċessarjament, imma ħankun naf il-kelma tal-Alla jiena nnifsi. Għaliex dik hija l-aqwa ħaġa li nista' nagħti lill-ulied eżis tiegħi. Wieħed mill-ħaddiema li kien jivvjaġġa mal-Apostlu Pawlu kien Timotju. U fl-aħħar ta' ħajtu meta Pawlu kien jaf illi se jmut martri, kien qed jistenna l-mewt prattikament, kiteb l-aħħar ittra tiegħu lil dan il-ħabib intimu tiegħu, Timotju. U qallu li inti ilek mindu kont infant. Mintu kont sempliċi tarbija, ilek taf l-iskrittura mqazza. Min fejn kien jafa? Min għallimielu? Nafu minn bnadi oħra, ommu u nantu. Kellu l-aqwa barka immaġinabbli dan it-tifel. Min twelidu, ommu għalmitu l-iskrittura. Nantu li kienet kristjana wkoll issapportjat lill-binta fil-trobbija ta' dan it-tifel. Meta kien żagħżugħ Pawlu sabu u xtaqu tant kien Kristjan sod tal-affarijiet jew xtaqu illi vjaġġa miegħu u jgħinu fl-appostolat tiegħu. Ilek mindu kont infint taf l-iskrittura mqazza li kapaċi tagħmlek għaref għas-salvazzjoni permezz tal-fidi li hija fi-Kristu Ġesu. Meta aħna nkunu mħajrin naqraw l-iskrittura sabiex nagħlmuha l-uliedna l-ewwel qabel kollox. Tajjeb, l-iskrittura turik kif tista' tmur il-ġenna. Kif? Permezz tal-fidi illi hi fi Kristu Ġesu. Illi inti tafda ruħek f'Ġesu binalla illi sar bniedem bħalna bla dnub li finalment ukoll offra li hu nnifsu bħala sakrifiċċju effettiv għal maħfra kollha ta' daw kollha li jirrikorru lejh. Ta' daw kollha li bindiema sinċira iduru lejh u jappellaw minn għandu ħniena. U Ġesu għalhekk insejħulu il-Salvatur tad-dinja. Pawlu jkompli jgħid infatti li l-iskrittura kollha hija mogħtija b'ispirazzjoni minn Alla u tiswa t-tagħlim għaċ-ċanfir, għat-twiddib u sabiex nkunu trenjati f'ħajja ġusta, sabiex nkunu kompluti, ma jonqosna xejn. Pawlu qed jgħidilna prattikament illi bħala Knisja, bħala Kristjani individwalment, kull ma għandna bżonn sabiex ħajjitna tkun suċċess hija li kollna dan il-fanal fidejna dawl għal modija tagħna. Bħala ġenituri, bħala ċittadini, illum l-okkażjoni hija illi dedikazzjoni tal-tarbija allura ejjew nerġgħu nimpenjaw ruħna, naf żgur li hawn fostna ommijiet u missirijiet li għandhom tfal ta' età tenera. Ħudu ħsiebhom. Tagħtuhomx lil ħaddieħor biex ibellawlhom dak li jridu huma. Però l-ewwel qabel xejn, iva nixtieq nappellalkom illi uru dak l-interess fl-iskrittura, ibdew aqraw il-Vanġelu ta' San Ġwan pereżempju. L-istorja ta' Ġesu, il-mirakli li jagħmel, it-tagħlim li tagħna, il-rakkont tal-passjoni, il-mewt, l-irxox tiegħu. Hemmhekk għandek introduzzjoni mill-isbaħ. Jiena konvertejt ħafna snin ilu b'sempliċi sentenza mill-Vanġelu ta' Ġwanni. Ġwanni 10 vers 10. Il-ħallil ma jiġix biex jisraq u joqtol jaqret, imma jien ġejt qed jgħidilna Ġesu biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra. U Alla sejjaħ li lejh b'dik is-sempliċi sentenza rrekordjata minn Ġwanni l-Apostlu. Ġwanni li jgħix ma' Ġesu, li ltaqa' miegħu, semaw, ħallina dar-rekordju biex ilaqgħana biex jintroduċina ma' Ġesu ta' Nażaret, is-Salvatur. Ta' daw kollha li jarfu d-dnub tagħhom u jduru lejh.
Allura rridu kemm għall-ġid tagħna kif ukoll għall-ġid ta' wliedna. Mhux biżżejjed li aħna nġibuhom fid-dinja imbagħad nitilquhom bħalli kieku mhumiex tagħna. L-omm u l-missier ta' vera huma dawk li mhux biss huma edew id-dmi bioloġiku tagħhom. Imma li qegħdin joffru sosten, imħabba, modrija u b'mod speċjali tagħlim bibliku. Tagħlim bibliku. Kun assolutament ċert li dak li temmen int u allura dak li tgħallem il-lulliedek ġej mill-Iskrittura mazza. Altrimenti ma jiswa xejn. Qabli tkun onestament qed temmen xi ħaġa meta fil-fatt ma tkun xejn ħlief tawwiġa tal-verità jew falsità diretta. Ħafna ġenituri għandhom l-idea stramba li t-tfal ċkejknin mhumiex kapaċi jirċievu l-grazzja ta' Alla x'għadhom ma jifhmux. Mentri l-Iskrittura turi mod ieħor. Ġwanni l-Battista meta kien għadu f'ġuf ommu, pereżempju. Meta kien għadu f'ġuf ommu u Marija Om Ġesu marret u biex iżżur lill-qariba tagħha Eliżabetta, Ġwanni qabeż fil-ġuf tagħha. Feraħ illi ltaqa' ma' Ġesu li kienu għadhom it-tnejn fil-ġuf. Alla kapaċi sejjaħ lejh bniedem meta għadu żgħir ħafna. U dik turi nuqqas ta' fidi da parti tagħna, meta aħna ngħidu għadu żgħir wies ma jifhimx. Jiena dejjem baqgħet impressjonata f'moħħi dik l-istorja meta wieħed evanġelista famuż Amerikan Moody illi Alla inqeda bih biex iressa n-nies lejn Kristu. U darba meta l-jum kien spiċċa għalulu l-lum kif użak il-mulej. U għallilhom l-lum konvertew 2.5. U minn samaħħa di qal allura 2.5 żewġ adulti u tifel mela għax tifel nofsu. Għallilhom le. Konvertew żewġ tfal u raġel li nofs ħajtu hija moħħlija għax ikkonverta meta kien avvanzat fl-età. It-tfal Ġesu jagħmilha ċarissima. It-tfal huma ta' bħal dawn tat-talin jassalt rasmawiet. Ġesu laqahom. Aħna għandna ħabta illi tifel qed juri imbeduh. Ġew il-ġenituri b'dawn it-tfal jekk taqra Mattew Marku Luqa jirrakkontaw tlieta tanti storja importanti. Luqa jgħidilna l-ġabulu anke trabi għandu, trabi. U d-disċipli forsi ħasbu dan huwa telf ta' ħin, Ġesu għandu x'jagħmel, irid jgħallem lill-kbar. Ħalli kieku żamm mhux importanti. U Ġesu ċanfarhom. Ġesu ċanfallilna wkoll jekk aħna bl-atteġġament tagħna bl-imġiba tagħna flok ma nkunu qegħdin ngħinuhom it-tfal, naġġevolawhom, naqrawlhom stejjer mill-Iskrittura. L-esperjenza tiegħi ta' Marti, aħna rabbejna żewġ tfal illi kull flaxija konna naqraw xi ktieb ta' Kilin jew ta' Traversara bil-Malti. Dik li sa kienu jkunu rridu għamma mbagħad ukoll storja mill-Bibja. Storja mill-Bibja anke waħda, tnejn, jekk ikunu għadu ma raqdux u nitolbu flimkien xejn misbaħ minn hekk. It-tfal qiegħed tagħmilhom familjari ma' dawk ma' dik ir-revelazzjoni tal-Alla nsejħula li Alla urina kif hu involut fil-ħajja tagħna, ma telaqniex waħedna. Finalment bagħat l-ibnu Ġesu. F'dan deret l-imħabba tal-Alla illi hu bagħat l-ibnu sabiex bih nirċievu l-maħfra tad-dnubiet. U allura Ġesu laqahom it-tfal, laqahom bil-qalb, ħadhom fih dan u talab fuqhom u x'vera.
poġġa jdejh fuqhom, ġifieri tom merħba mill-isbaħ. U nassigurakom li dak għadu l-istess approach, l-istess atteġġjament tal-mulej maċ-ċkejknin tagħna. Ġesu iridna li aħna rresqu l-tfal. U infatti jgħid li ta' bħal dawn jew ta' talin hija s-saltna ta' smewiet. X'rid jgħid? Qed jgħid Ġesu li n-nies salvati b'xi mod jixbħu lil tifel ċkejken. Kif taħsbu illi f'liema sens qiegħed qabbel lin-nies mifdija ma' tifel ċkejken? Tifel ċkejken għandu fidi sempliċi f'nies li jafhom, speċjalment il-ġenituri tiegħu x'vera. Ġifidejja dan il-fuljet ċkejken bħal tifel ċkejken. Tirrakkonta storja ħelwa ta' tifel li kien imqareb u għamel dal-esperiment fil-kamra tiegħu, l-esperiment mar ħażin, sploda kollox, in-nar beda jinferex mal-kamra u ma setax joħroġ, fetaħ it-tieqa u beda jwerżaq, in-nies bdiet tinġema' fit-triq, kulħadd ippanikjat, fl-aħħar der missieru u qallu Johnny jaqbes u jiena nilqak. U Johnny ma ħassibix darbtejn. Fetaħ it-tieqa u qabes għal isfel u missieru laqgħu. Dik naħseb jiena f'dak is-sens Ġesu qed qabbel lin-nies salvati ma' tifel ċkejken. Tifel kapaċi jafda lil min jaf. Lil missieru pereżempju, jafdah. Għax jaf mhux ħajdiżappuntaħ. Mhux vera, infatti hija l-esperjenza komuni tagħna illi t-tfal ma jħabbux rashom x'se jieklu, ma jħabbux rashom x'se jilbsu, għandhomx l-uniformi għall-iskola, il-ġimgħa d-dieħla għaliex għax hemm min qiegħed jaħseb għalihom. Jafdaw fil-kbar. Dipendenti fuqhom u din jagħmluha spontanjament. Ma jafux mod ieħor ħlief illi jiddependu fuq ħaddieħor. U Ġesu meta qal ta' bħal dawn jassaltna smewiet, propjament qiegħed jiffoka fuq il-karatteristika l-aktar ovvja ta' tifel ċkejken. Tifel ċkejken illi jafda fil-ġenitur tiegħu, illi jibda jobbromlu l-istonku tiegħu bil-ġuħ, jaf illi ommu ħatqajatlu biex jersaq ħajjikol. U jaf illi ħajsib il-ħwejja x'notfa maħsulin u jaf li ħajsib sodda mifruxa bil-lejl. Tifel ċkejken. Tifel ċkejken dipendenti spontanjament għal kull ma għandu bżonn. Tifel ukoll jaf jirċievi għotja. Vera? Aħna mhux dejjem kapaċi nirċevu għotja, aħna l-kbar nibdew nissuspettaw. Dak ġab li ktieb. Min jaf x'għandu? Għandu bżonn xi pjaċir. U dan fejn allura biex nirċevu għotja ħafna mutetti magħna, naħsbuha darbtejn. Hemm dik il-kburija, dik l-arroganza li speċi m'għandix bżonnok. Però tifel. Offrilu tofija, jaħtafa, vera? Tagħtih tifel jilqa' jdejh vojta u jirċievi. Tifel kapaċi jirċievi għotja. U iva Ġesu meta jgħidilna ta' bħal dawn ta' min jiġbaħ l-tfal ċkejknin tagħhom jassaltna smewiet. Irridu nirċievu għotja minn għand Alla. U x'inhi din l-għotja? Rumani 6 vers 23 jgħidilna illi l-ħlas tad-dnub huwa l-mewt. Kollha kemm aħna minna d-dnub u s-salarju illi eventwalment jagħtik id-dnub huwa li joqtlok. Eternità fl-infern imbiet mill-preżenza t'Alla. Xi ħaġa tal-waħx, hija l-mewt, mewt spiritu, mewt għall-eternità. Il-ħlas tad-dnub huwa l-mewt, imma l-għotja t'Alla hija l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu ibnu. Daqs kemm huwa ikkraħ l-ewwel parti, il-ħlas tad-dnub huwa l-mewt, u sabiħ it-tieni parti. Imma sirna bħal tfal ċkejknin li kapaċi nirċevuha din l-għotja, kapaċi nwarbu l-kburija tagħna, kapaċi ngħidu li jiena minix kapaċi nasal ġenna waħdi bit-tjieba tiegħi. Rid nirċievi din l-għotja tal-ħajja ta' dejjem li tinsab fi Kristu Ġesu.
U għalhekk il-Bibbja tgħidilna li jeħtieġ nindbu, nduru lura lejn Alla. Nduru lura għax fiduċjużi illi permezz ta' Kristu Ġesu Alla għamel tpattija perfetta għal daw kollha illi jduru lejh. Apostol Pawlu jgħid li dinja kelma ċerta u tamij il-aħħar kollox li Ġesu Kristu ġi fid-dinja sabiex isalva lil-midinbin. Lil min? Lilna l-koll. Aħna l-koll midinbin. Kulħadd jista' jersaq. Tittersaq bħal tifel ċkejken. Ġesu għal ta' bħal dawn hija s-saltna ta' smawit ġvera. Bħal tifel ċkejken. Infatti, f'Mattew 18 qabel l-istorja li ranna hija ġew. Ġesu jgħid, tassew ngħidilkom jekk ma tikkonvertux u ssiru bħal tfal żgħar, ġifier qed jarġi jagħmel din it-tixbija tal-paragun. Jekk ma ssirux bħal tfal żgħar, b'xejn ma titlu fis-salta nismawiet. Hija impossibbli li tkun salvat, impossibbli tmur il-ġenna. Jekk ma ssirux bħal tfal żgħar, kull min mela jiċċekken bħal da tfajjel. Dan hu l-ikbar fis-salta nismawiet. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan fismi jilqa' lili. Tiċċekken. U l-indiema hija propjament dan l-umiljazzjoni li Alla jrida nuru li ħammur għandu bidi battara m'għandix nofrilu. Ħlief li nilqa lotja il ju lest li għatini bxejn, bil-ħalas. Bħalma jgħid Iżajja, ejjew intom li intom bil-ġuħ, intom li intom bil-għaġġ. Kulu bxejn, ixtru bxejn mill-li kalbnin. ħalli l-midneb jitlaq triqatu l-ħażina u jdu lejja għax jien Alla illi naf inħen. Tifel ċkejken jirċivi għotja aħna wkoll. Bħat tfal ċkejknin jeħtieġ li nirċivu għad l-għotja mhux għandu nippretendu għal ħana tajbin fina nfusna għax maħniex. Għamin fis-soċjetà tagħna forsi qatt ma ksirni għamal pulizija, qatt ma tħallna jew rfisna l-għadba tal-qorti, per ma jfissirx li fajnejn Alla aħna aċċettabbli. Alla qed joffri għotja tal-maħfra sħiħa tiegħu il dawk kollha li huma bħat tfal ċkejknin. Sirt tifel. Tgħidlix ma nafx dubjus, jekk ma tafx ġifi għadek le. Għax meta vera tirċivi lotja tas-salvazzjoni, meta tkun taf li rċivejta. Tkun taf li għandek is-sliem Alla, tkun taf li għandek il-maħfra tiegħu. Tkun taf li għandek il-ħajja eterna. Tkun taf li ruħek irċiviet il-bewsa tal-aċċettazzjoni minn għand Alla. Hemm bżonn insiru b'tfal ċkejknin. Għaliex altrimenti b'xejn ma nitlu fis-saltna nismawiet. Ġesu dawk it-tfal ċkejknin, trabi, poġġa jdejh fuqhom. Identifika ruħu magħhom. Dawn huma tiegħi. Ta' bħal dawn jassaltna nismawiet. U allura x'qed ifixklek milli tersaq lejn Ġesu bħal tifel ċkejken. X'qed ifixklek? Forsi tgħidu il-Knisja, il-Knisja Kattolika, il-Knisja Evanġelika, ħafna setet kulħadd jgħid tiegħu dat taħwid il-konfużjoni, mhux argument. Kun responsabbli biżżejjed, tur interess. Move frasilajn. Aqra lik innifsek. Alla tak intelligenza. Alla kapaċi jilluminak bl-ispirtu qaddis tiegħu biex tifhem. Min fa ħanibda? Ktieb daqshekk oħxon, mill-Vanġelu ta' Ġwanni. Għandek l-aqwa introduzzjoni l-istorja ta' Ġesu. Tibda ssir taf minnu Ġesu. X'għallem. Kif nista' nsalva. Ġifieri tajċ minħabba l-konfużjoni. Forsi qed ifixklek it-tjieba personali tiegħek li inti tgħid jiena tajjeb fiha nnifsi. M'għandix għalfejn nikkoppa, m'għandix għalfejn ninkwieta. Ma tkun qed iġġib ruħek bħal dak il-Fariżew illi mar fit-tempju beda lil Alla jagħtih lista tat-tjieba tiegħu jsum darbtejn fil-ġimgħa, jagħti l-għexur, minix bħal dan il-pubblikan jew bħal l-adulteri fis-soċjetà.
it-tjiba tagħna kapaċi tfixkilna. Li mit-tjiba xejn narġa' ngħid. Alla jridna, Alla infatti jagħmilna perfetti permezz ta' Kristu Ġesu, il-maħfra ċerta u kompluta tiegħu. Forsi qed tifixklek l-iskandlu tas-salib. Għax meta l-Bibbja tgħallem li aħna salvati b'favur minn Alla, bil-grazzja tiegħu, mingħajr kontribut xejn da parti tagħna. Nirċievu Alla huwa d-donatur u aħna r-riċevituri. Aħna nirċievu mill-milja tagħna. U forsi għal ħafna nies l-iskandlu tas-salib kif isejħlu l-Apostlu Pawlu ifixkilhom. Għax bis-salib qegħdin ngħidu li il-triq u l-jett tiegħi għall-ġenna huwa biss bil-mewt u l-qawmien glorjuż ta' Ġesu Kristu. B'ebda ħaġa li għamilt jiena. Jiena nersaq bħal tifel ċkejken bidi vojta biex nirċievi mill-milja tal-ġenerożità tal-imħabba kbira tagħna li qed nedmin.